Il-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2025. Kompożitur Rita Paċ. Augusto Cardinali, autur Rita Paċ. Il-kanzunetta Narakom l-infern. Rita Paċ. Il-kanzunetta Narakom l-infern, interpretata minn Rita Paċ bi kliem tagħha stess u mużika tal-istess Paċ u Augusto Cardinali, ġiet iddikjarata ir-rebbieħa tad-49 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu 2025. Is-serata finali tal-festival prestiġjuż tal-kanzunetta Maltija ittellet issir fi Pjazza Teatru Rjar fil-Belt fejn ġew interpretati s-16 kanzunetta finalista akkumpanjati mill-Orkestra Nazzjonali ta' Malta. Kollox il-konkors era sottomissjoni ta' 124 kanzunetta oriġinali. Il-kanzunetta rebbieħa għandha messaġġ qawwi fejn titkellem dwar kwalità tal-ħajja li qed ngħixu u kif ġieli nħabbtu wiċċna ma' affarijiet u nies li jaffettwaw is-saħħa mentali u l-burdata li jkollna. Fit-tieni post spiċċa Mark Tonna bil-kanzunetta Moħħi Mistrieħ bi kliem tal-istess Rita Paċ u mużika ta' Andrew Zara, waqt li fit-tielet post ikklassifikat il-kanzunetta Skuri u ċari, interpretata minn Mark Spiteri Lucas u Mark Mikallef Costa. Cherise rebħet il-premju Enzo Guzman għall-interpretazzjoni tagħha tal-kanzunetta Inħobbok Wisq bi kliem ta' Emil Kalleja Baylis u mużika ta' Peter Borch, Alejandro Spiteri Monsinier, Matt Muxu Merċieqa u Cherise Camilleri. Il-premju tema soċjali intrebaħ minn Peppi Azzopardi għal-lirika fil-kanzunetta Għatanda 4 snin b'mużika ta' Priscilla Psajla u interpretata minn Graziella Mifsud Xkembrivella. Daryl James rebaħ il-premju għall-aħjar kantawtur bil-kanzunetta Ħfilli, waqt il-kanzunetta Ersaq Lawn li ġiet interpretata minn Kejli Kuxkiri rebħet il-premju Moti mix-Xandara. Sa dan it-tant, il-Kumitat Organizzattiv ippreżenta premju speċjali l-Anja li tibqa' lil Joe De Micoli għal kontribut tiegħu matul iż-żmien lejn kanzunetta Maltija.